L-att tal-fidi. Jina nemmen b'fidi ferma li hemm Alla wieħed li jippremja t-tajbin u jikkastiga l-ħżiena. Jina nemmen li dan Alla huwa wieħed fi 3 persuni ugwali u realment distinti li huma l-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Nemmen li l-Iben t'Alla sar bniedem u ħal-ġisem fil-ġuf purissimu ta' Marija Verġni bil-virtu tal-Ispiritu Santu. Bħala bniedem miet fuq is-salib għal dnubietna u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet. Nemmen il-veritajiet l-oħra kollha li temmen u tgħallem omna l-Knisja Mqazza Kattolika. U dana kollu nemmnu għaliex Alla, verità infallibbli, irrevelah lill-istess Knisja Mqazza.